Għaddew sena u nofs mindu iben il-Ministru Anton Refolo stess kixef lil missieru li qed iżomm f'daru ġabla storika li tmur lura l-żmien l-Ingliżi u li issa tinsab bis-swit il-pool tiegħu. Każ li l-poplu Maltu Għawċ ikollu jaf bih. Ħlief iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall. Ġabla storika tinsab għand il-Ministru, dix taħseb dwarha? Li xiex, sorry? Ġebla storika li tinsab, skużani, għand membru laburista dan x'taħseb dwaru? Ma nafx inti tgħidha. Ġebla storika naħseb smajt dwarha le? Meta rġajna staqsejnieh, Albert Marshall għalilna li huwa inġust fuqu li jwieġeb domandi dwar din l-opra storika u dan meta hu suppost joħsieb li ħares il-wirt artistiku ta' pajjiżna. Minix ma nistax iwieġeb għall-mistoqsijax. Għax mhux fer fuq le. Fi frar tal-2022 kien ġie żvelat li l-ġebla ta' żmien l-Ingliżi bil-marka VR minn Uxa fuqha tinsab fir-residenza tal-Ministru. Minn dakinhar għaddiet l-elezzjoni ġenerali u l-Prim Ministru reġa' appoġġa lil Anton Refolo fit-tieni kabinett tiegħu. Imbagħad wara li kien interrogat mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u kien anke msejjaħ mis-Suprintendenza l-Wirt Nazzjonali u baqa' jagħżel li jibqa' siket dwar dan il-każ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet iffokata kollha kemm hi fuq il-wirt kulturali u l-arti li kapaċi joffri pajjiżna, Net News staqsa wkoll lil Albert Marshall dwar il-permess li ħareġ mill-Awtorità tal-Ippjanar għal bini ta' appartamenti viċin it-Tempji tal-Ġgantija. Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsill tal-Arti jistqar li hu kontra kull bini li jagħmel ħsara. Fejn hemm il-proposta tal-bini vera viċin tal-Ġgantija dan iweġġek lilek? Jiena jweġġani kull bini li mhux estetikament korrett. Sissa dan il-permess għadu friżat u wara li kienet diġà ngħatat awtorizzazzjoni għal bini f'daqqa waħda l-awtoritajiet ħolmu biex jagħmlu Heritage Impact Assessment. Dan sempliċiment minħabba li kien hemm frustrazzjoni mill-Għawċin u mir-residenti tax-xara.